Fil-katekesi tagħna llum eżistija xtaqt li naqaf nirrifletti ftit magħkom dwar parabola partikolari li hekk Ġesu jagħtina fil-Evanġelju skont San Mattew f'kapitlu 13. Fil-kapitlu 13 tal-Evanġelju ta' San Mattew insibu diversi paraboli ta' Ġesu li jitkellmu dwar is-Saltna Talla. U propju f'din il-ċirkustanza Ġesu jitkellem dwar wieħed bidwi illi propju joħroġ jiżra. U f'dan il-kuntest Ġesu jallimna din il-parabola. Żgur li tafuha u smajtuha diversi drabi. U għaldaqstant meta nisimgħu test mill-Iskrittura li nkunu inna nisimgħu jew nafuh faċilment li hija nafu se jiġri nafu se jgħid u moħħna hekk ma jagħtix każ. Allura importanti meta nisimgħu l-kelma t'Alla eżisti hekk jew nitolbu lill-Ispirtu Santu li jista' jkunu stess li ifissrinna din il-kelma jagħtina d-dawl. Bħal meta Ġesu mexa mad-dixxipli t'Emmaus u fehmu mill-kelma. Spjegalhom. Il-kelma t'Alla rridu nersqu leha b'ħafna umiltà fil-ħajja tagħna. Ħafna umiltà li nħallu l-kelma verament tkellimna mill-ġdid. Hekk allum għalhekk nixtieqek f'dal mument li tpoġġi qalbek verament quddiem il-kelma ta' Ġesu. Ġesu ser ikellmek issa ħabib. Għaddej minn xi għaddej fil-ħajja tiegħek huma x'inhuma ċirkustanzi. Int min int tista' tkun saċerdot, patri, soru, lajk, tabib, avukat, imħallef, persuna impenjata, marit fi sptar, fil-ħabs, mitlek xi ħadd. Alla għandu kelma lik issa. Issa. Forse għaddej żmien jibes fi żwieġ. Issa il-mulieri tikellmek. U Ġesu qalilhom darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. Huwa u jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mudija. Ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienitx fonda. Iżda mbattelet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx eruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu fart tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60 u minn 30. Min għandu idnejn ħajjisma'. Imbagħad Ġesu eżistija ftit wara jfisser huwa stess din il-parabola. U jgħidlek, mela ismgħu intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimhiex, jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dawn huma dawk li nżera mal-mudija. Dak li nżera fart kollha blat huma dawk li jisma' l-kelma u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ. Imma ruq ma jkollux fih nifsu. U għalhekk ftit idum imbagħad jiġi fuq l-awċ jew isib minħabtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma iżda mbagħad l-inkwiet żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda l-ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera fart tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew u jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Mela hawnhekk eżistjena parabola li huwa Ġesu nnifsu li jfissirha, u għalhekk ċertament rid noqogħdu fuq it-tifsira u l-interpretazzjoni ta' Ġesu. Ftit riflessjonijiet li jistgħu jgħinu l-mixja tagħna fl-ispirtu. Ġesu jgħid li din hija l-parabola dwar il-bidwi ir-raġel illi dak illi ħareġ jiżra. U dan il-bidwi ċertament huwa Ġesu. Eżisti Ġesu illi ġej jiżra. Fejn se jiżra? L-art mini, l-art hija qalbek, l-art huwa int. U xi jrid jiżra fik il-mulej? Irid jiżmra, kif jgħid Ġesu nnifsu, il-kelma tas-saltna.
Is-salt Natalla eżistijaj, iġifieri is-salt Natalla għall-Lut kellhom idea li kellu jiġi mill-ġdid is-suċċessur tas-Sultan David illi bħala nazzjon b'mod politiku jaqqat il-poplu ludi f'daqqa u ma jibqax aktar mifrud u mifrux. Mifrud u mifrux. Imma jaqdu jeħilsu mill-ħakma tar-Rumani. Hija dan il-messija politiku. Però Ġesu eżisti jurina tip ta' saltna differenti. Is-salt Natalla hija fejn Alla isaltan. Issa s-salt Natalla fejn Alla isaltan huwa Ġesu nnifsu. Ġesu nnifsu huwa s-salt Natalla. Il-kelma is-saltna Talla bil-Grik hija Basilea tuteju. Kristu huwa l-auto Basilea, ġifieri huwa is-saltna u fih innifsu. Mela dak li Ġesu ġi jagħmel ġi biex hu isaltan fil-qalb tagħna. Biex Ġesu isaltan fil-moħħ tagħna, biex Ġesu isaltan fil-ħajja tagħna. X'jiġifieri? Jiġifieri li aħna inċedu qalbna, moħħna, ruħna, ġisimna, saħħitna, l-finanzi tagħna, il-proġetti tagħna, inċeduhom lilu. Din hija s-salt Natalla. Meta Alla qiegħed imexxi huwa f'kontroll. Meta aħna qegħdin ngħixu fih fil-qawwa tal-Ispirtu Santu, għax l-Ispirtu Santu jġib is-saltna ta' Ġesu fuq dil-art. Aħna għalhekk nitolbu ħadd tiġi is-saltna tiegħek, jiġifieri mulej ejja saltan fil-qalb tagħna. Għamel li dak li hemm fis-saltna tiegħek perfettament fil-ġenna isiru wkoll hawnhekk fuq l-art għalhekk ngħidu mbagħad ikun li trid int kif issemek da fl-art wara nitolbu tiġi saltnatek fit-talba tal-missierna. Ma Ġesu hawnhekk turina din is-saltna Alla kif se jisaltan fil-qalb tiegħek. Ġesu kif se jisaltan f'qalbek din minn fejn tibda. Din kif sejra tibda. Din sejra tibda billi inti tisma' il-kelma ta' Alla. Din hija żerrija li se tinżera fil-qalb tiegħek. Ismieħ tal-kelma. Jekk aħna rridu punt ta' tluq minn fejn irridu l-mulej Ġesu isaltan mill-ġdid fil-ħajja tagħna, isaltan fil-ħajja tal-parroċċi tagħna, isaltan fid-djoċesi tagħna. Jekk irridu li s-saltna Alla tiġi fil-qalb tagħna marida, jekk irridu li s-saltna Alla tiġi fiż-żwieġ u l-familja, jekk irridu li s-saltna Alla tiġi fil-ħajja tar-reliġjużi, tal-patrijiet u s-sorijiet fil-kunventi tagħna, jekk irridu s-saltna Alla tiġi fuq il-post tax-xogħol, jekk irridu s-saltna Alla tiġi fil-momenti ta' rekreazzjoni tagħna, irridu nħallu l-mulej b'mod jew bieħor jiżra kelmtu, isemmalna leħnu. Is-saltna tibda bis-smieħ tal-kelma Alla. San Pawl fl-Ittra Rumani kapitlu 10 vers 17 jgħidilna b'mod differenti imma l-istess ħaġa jgħidilna il-tfidi tiġi mis-smieħ u mis-smieħ tax-xandir tal-kelma ta' Kristu. Is-saltna Alla isseħħ fina bil-qawwa tal-fidi li tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Ġesu. U allura l-ewwel ħaġa illi aħna rridu naraw hawnhekk għandna fl-erba' kategoriji li Ġesu se jitkellem minnhom fil-parabola huma kategoriji kollha ta' nies illi din il-kelma semgħuha u mbagħad hemm l-ixju ta' kif laqgħuha u sar minnha. Però rridu nitkellmu ftit minn qabel meta aħna maħniex nisimgħu din il-kelma. Ċertament mhux il-każ tiegħek issa x'int qed tismani. Però rridu nistaqsu lil nfusna meta aħna eżistijej insibu lil nfusna tant drabi nisimgħu programmi ta' television mhux insara, argumenti, stazzjonijiet, programmi ta' radju, kitbiet, gazzetti, xejdu n-nies, xejdu l-bib, meta aħna nispiċċaw nisimgħu tant kliem tad-dinja, tant kliem mhux ispirat mill-fidi, tant kliem u argumenti mhumiex ispirati minn Ġesu, meta aħna ma nisimgħux il-kelma ta' Ġesu u minflok aħna nagħtu widen nisimgħu il-kelma ta' bnedmin, il-qerq tad-dinja, l-ingan tax-xitan. Meta aħna ma nisimgħux il-Kristu, aħna qed nisimgħu l-ingan tad-dinja u l-inganni ta' Satana. U allura l-ewwel ħaġa f'kull ċirkustanza jekk inti trid is-saltna Alla tiġi fil-ħajja ta' żwieġ tiegħek,
L-ewwel li tistaqsi mhux kemm qed nippruvaw nagħmlu paċi bejnietna, mhux kemm qed nippruvaw nagħmlu l-aħjar affarijiet fil-ħajja taż-żwieġ. Mhux kemm qegħdin nippruvaw anke jekk iridu s-salt Natalla tiġi fil-parroċċi tagħna. Mhux kemm qegħdin norganizzaw affarijiet. Imma kemm qegħdin nisimgħu fil-verità il-kelma ta' Ġesu. Kemm fil-familji tagħna is-salt tal-mulejja l-ġustizzja, mħabba, paċi għal frott tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Ġesu għalna s-salt Natalla qiegħda ġewwa fikom. Imbagħad Ġesu għalna l-Ispirtu jiġi huwa madwarkom, huwa magħkom u jkun fikom. Ma jekk aħna maħniex nisimgħu, x'post għandha l-kelma tal-mulej fil-ħajja taż-żwieġ u l-familja, fil-ħajja tagħna s-saċerdoti, fil-ħajja tal-komunitajiet tar-reliġjużi tal-patrit u s-sorit, ħadd ma jieħu xejn for granted eżisti. Il-miżżewġin, il-qassisin, il-patrit u s-sorijiet ħadd mu aħjar minn ħadd. Fis-sitwazzjonijiet li qegħdin ngħixu fihom illum il-ġurnata eżisti, ħadd mu aħjar minn ħadd. Ħadd mu aħjar minn ħadd. Jekk irridu nkunu onesti, għandna diffikultajiet, għandna sfidi fit-tlet vokazzjonijiet prinċipali fil-ħajja tal-Knisja. Għandna sfidi fil-ħajja taż-żwieġ, għandna sfidi fil-ħajja tas-saċerdoti u għandna sfidi fil-ħajja tal-patrijiet u s-sorijiet fil-ħajja konsagrata. Għandna sfidi serji. Kull kategorija għandha l-isfidi tagħha. Però biex is-salt Natalla tiġi f'kull kategorija, iridu l-kol kemm aħna nagħmlu eżami ta' kuxjenza kemm qed nisimgħu il-kelma. X'jista' jkun li waqafna nisimgħu il-kelma. Jista' jkun li aħna qed nagħtu widen għal ilħna oħrajn imma mhux leħen il-mulej. Allura laqqas biss hemm ċans li l-kelma Talla tmissek. Laqqas biss hemm ċans, inti tagħlaq qalbek kompletament, xbajt tisma' ma tridx tisma', ġifieri qas qegħdin nitkellmu li l-kelma Talla inti smajta laqtitek. Imma f'ċirkustanzi li tgħid jien ma rridx nisma' aktar Ġesu xjgħid fuq il-maħfra. Ma rridx nisma' aktar Ġesu xjgħid fuq iż-żwieġ u l-familja. Ma rridx nisma' aktar Ġesu xjgħid fl-ubbidjenza fil-Knisja. Ma rridx nisma' aktar Ġesu xjgħid fuq il-faqar, fuq il-kastità, fuq l-ubbidjenza bħala reliġjuż. Ma rridx nisma' aktar Ġesu xjgħid fuq kif għandu jkun ir-rajt tajjeb. Nagħtu widen għal weġġat tal-ħajja tagħna, nagħtu widen għal fallimenti tagħna, nagħtu widen xjgħid ħadd ieħor, nagħtu widen li maħniex apprezzati, li maħniex mifhuma, li maħniex imma ma rridux nisma' aktar il-kelma. Jista' jiġi mumenti aħna ma rridux nisimgħu il-kelma. F'estremità ġifieri allura nieqaf immur il-qudies, ma rridx nisma' aktar omilija, ma rridx nisma' l-kelma Talla. Ġifieri hawnhekk eżisti għandna din ir-realtà. Għandna din ir-realtà illi rridu nisimgħu il-kelma tal-mulej. Daħħalha f'moħħok u f'qalbek li għandek bżonn tisma' il-kelma Talla kull jum. Kull jum. Kull jum eżisti. Nixtieq ngħid xi ħaġa lilna l-Kattoliċi. Nafu eżisti anke f'pajjiżna f'Malta għandna insara li mhumiex Kattoliċi. Illi jħobbu ħafna l-kelma Talla. Jipritkawha, iġorruha magħhom, jaqrawha, jitolbu biha. U aħna l-Kattoliċi fejn qegħdin f'dan? X'entużjażmu għandna l-Bibja? Fil-parroċċi tagħna x'importanza qegħdin nagħmlu għall-katakesi Biblika? Il-Bibja kemm qegħdin naqrawha? Kemm qed inġorruha magħna? Għandna kopja tat-Testament il-ġdid li nistgħu nġorruh magħna kull fejn inkunu? Tesisti kopja żgħira li tista' ġorra miegħek. Malti, Ingliż, illum fuq it-tablets, fuq is-smartphones. Għandna bżonn nisimgħu kontinwament induru lejn il-kelma tal-mulej eżisti. Min-naħa l-oħra mbagħad meta nisimgħuha nixtieq nieqaf fuq aspett wieħed partikolari minħabba raġunijiet ta' ħin. Meta Ġesu jitkellem illi hemm min jismagħha l-kelma. Imma mbagħad tgħid hemm żewġ kategoriji. Hemm il-kategorija dawk illi meta tiġi fuqhom l-awċ jew xi ħadd jippersegwithom minħabba l-kelma jitfixklu. U allura jitilfuha din il-kelma. Imbagħad jgħidilna wkoll li hemm kategorija oħra illi dawk minħabba l-kilba l-ħwejjeġ tad-dinja u l-ħwejjeġ tal-art joħonqu l-kelma. Mela il-kelma anke meta tibda tismagħha, Ġesu jisemmi 4 kategoriji, però nixtieq fuq 2. Waħda hija l-persekuzzjoni minħabba l-kelma u l-oħra hija l-materjaliżmu, il-problemi mażdin fl-inkwitta din il-ħajja. Itelliflek il-kelma, nibdu l-ewwel ħaġa. Il-persekuzzjoni.
li kif inti tibda tgħix il-kelma ta' Ġesu, mort prayer meeting, ġejt laqa bħalma diversi anka li ġu laqat li norganizzaw aħna jew għandi għamlu dell-esperjenza qawwija ta' Kristu u mbagħad iridu jibdew jaqraw il-Bibja, jridu jibdew jitolbu. U ma tibda jisib min itsikak, min jippersegwitak, talaba tal-qaddis u s-sent qed tagħmel hekk u ma raqisek babbux tidħol f'xortok u terġa' żarma kollox. Kif tibda titkellem fuq Ġesu fuq il-post tax-xogħol jibdew jippersegwitawk jaqgħulek mit-argument u waħlu fil-knisja u jgħidu hekk u jgħidu hekk u jippruvaw waqgħu l-Bibja ċajt u titħawwad u tarmi kollox il-baħar. Eżisti, Ġesu qed jgħidilna minħabba l-kelma aħna ħarġu mħabtin. Minħabba l-kelma aħna se jħabtuna. Imma li jħabtuna ma jfissirx li għandna nitkissru, ma jfissirx li għandna niefqu. Ma rridux inħallu il-qawwa tal-kelma tiġi fix-xejn fil-ħajja tagħna minħabba l-persekuzzjoni. Il-Knisja tal-bidu taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Meta kienet ippersegwitata minħabba l-kelma, l-Knisja ssaħħet. U hekk għandu jiġrilna aħna lilna. Meta jippersegwitawk minħabba l-kelma tal-Alla, int tissaħħaħ, jien nissaħħaħ. Jien nikkonvinċi ruħi aktar minn Ġesu mill-kelma tiegħu meta jippersegwitawni. Meta ma jaqblux miegħi, meta jikkuntraljawni, nikkonvinċi ruħi ħafna aktar. Għax din il-verità li Ġesu rina. Mela mhux naqbdu narmaw u nżarmaw. Le eżisti, nikkonvinċu ruħna aktar mill-qawwa tal-mulej f'ħajjitna. Għax din realtà qawwija. Kemmu sabiħ. Kemmu sabiħ. Jalla jippersegwitawna minħabba Ġesu mhux minħabba affarijiet oħrajn. Jalla. U t-tieni ħaġa eżisti, il-kilba l-affarijiet tal-art u l-inkwiet tal-ħajja. Kemm faċilment aħna eżisti insibu ruħna f'di sitwazzjoni. Irrid il-Ġesu, irrid il-kelma tiegħu, imma fl-istess ħin waqt li rrid il-kelma tiegħu irrid l-affarijiet tad-dinja. Irrid nafda f'Ġesu, imma irrid l-affarijiet materjali kollha, irrid nibqa' nimla qalbi b'kollox. Irrid nibqa' dej b'ġens frenat matul il-ġurnata. Irrid il-kelma, imma għandi l-kilba, għandi r-reba fil-qalb tiegħi. M'iniex kuntent billi għandi dejjem irrid iktar. Issa ċertament hija leġittima li inti tgħix ħajja komda. Però skapitu ta' xiex. Jekk inti trid il-kumditajiet kollha tal-ħajja u qatt m'għandek ċans għall-kelma tal-Alla, jekk inti taħdem non-stop u m'għandekx ċans għall-kelma tal-mulej. Eżisti inti tgħix f'ingann, inti tgħix f'erq. U għandna bżonn niftħu għajnejna għax ħafna nies huma ngannati bit-tajjeb, bit-tajjeb, bit-tajjeb. N-argumenta jien mhux għall-familja qed naħdem, mhux għall-familja qed naħdem. Il-familja trid hija vera. U jalla nkunu committed fil-familji tagħna. Imma jekk committed fil-familji tagħna skapitu li qegħdin nwarbu l-Ġesu l-kelma tal-Alla, ma nimlewx rasna li qed nagħmlu ħaġa tajba ħabba l-familja ta'. Għaliex dan huwa ateizmu prattiku. Id-dimensjoni tagħna mal-mulej naqtaw għal barra u ngħixu biss fuq livell orizzontali. Ngħixu l-valuri. Però l-nisrani mhux hemm biex jgħix valuri. L-ewwel qabel kollox in-nisrani qed hemm biex iwieġeb għal din l-imħabba ta' Ġesu għall-kelma tiegħu. Biex jibnu relazzjoni mal-mulej u minn hemmhekk joħorġu l-valuri li qed jgħixu. Mhuwiex il-valuri fihom infushom illi n-nisrani huwa msejjaħ li jgħix. Huma valuri li joħorġu frott ta' relazzjoni ma' Alla. U noqgħdu attenti li ma nħallux affarijiet għaxkruna anke tajbin. Semmejt għal-familja prost ikunu nkun aħna eżisti saċerdoti reliġjużi naħdmu fl-appostolat tagħna. Imma m'għandniex iċ-ċans nisimgħu l-kelma tal-mulej jew naljenaw ruħna minna għax għandna ħafna affarijiet oħrajn x'nagħmlu fil-parroċċa, fil-kunvent, nista' nkun jien stess, fl-isptar, eċetera. Fl-evanġelizzazzjoni ma' nies fil-predikazzjoni għandna bżonn nisimgħu l-kelma u ma naljenawx ruħna b'dak li għandna nagħmlu. Mhux qed ngħid affarijiet żien, qed ngħid anke l-istess affarijiet tajbin. Għax nistgħu ngħixu ingann fil-ħajja tagħna. Huwa mod fin kif nieqaf nisma' jew meta nibda nisma' nitlef dak li mulejtani. U dik hemm tiġri eżisti xi ħadd li jibda jimxi wara Ġesu b'ħafna entużjażmu imma mbagħad bħal parabola meta dak is-sinjur għamel dik l-ikla għamel dak il-pranzu u mbagħad kulħadd qallu jien ma nistax niġitax jiena żewġ tit-tifla issa timur il-għal issa nqala hekk. No, l-iskużi kollha. Skużi veri, skużi ovvi, imma nirrifjutaw il-Ġesu u l-istedina li qed jagħmlilna. Għalhekk illum eżisti ejjew żewġ affarijiet. Qegħdin infittxu li nisimgħu l-kelma tal-mulej.
għaliex bekk tibda s-saltna tal-Alla fina. U t-tieni, meta nisimgħuha wara qegħdin nitkaxkru, qegħdin nitilfuha għaliex naddu minn żmien ibes minħabba li aħna nsara. Jew għax nitkaxkru mad-dinja, mal-materjaliżmu, mal-ħafna xogħol, ma' affarijiet oħrajn. Għandna bżonn inħallu ismieħ tal-leħen ta' Ġesu, tal-kelma tiegħu fiċ-ċentru, u dan ifisser li rridu naħallsu prezz. Ħafna drabi huwa l-prezz tal-ħin. Li nrid nieqaf, li nrid niċċaħħad, li nrid nagħmel sagrifiċċju biex nisma' dak li l-mulej għandu xi jgħid fil-mixja tiegħi. Però ftakru jekk nisimgħu il-kelma ta' Ġesu u nobduha, allura s-saltna tiegħu tiġi fina. U s-saltna talla fina iġġib il-fejqan, iġġib il-paċi, iġġib il-maħfra, iġġib il-qawwa tal-Ispirtu Santu.